Stanley Zammit, Shadow Minister għall-ippjanar, sejjaħ għal-riforma fl-awtorità tal-ippjanar għax qal li wara 8 snin fis-seħħ mhix taqdi l-funzjoni li twaqfet għaliha. Qal li l-budget tas-sena d-dieħla ma jindirizzax il-ħtiġijiet li hemm bżonn biex ikun hemm iktar trasparenza, governanza tajba u konsistenza fejn jidħlu l-assi u proprjetà tal-gvern u kif qed jiġu amministrati. Qal li l-awtorità tal-ippjanar għandha tara li l-proprjetajiet tal-gvern ikunu amministrati kif suppost u mhux biksur tal-liġi. Żied li l-gvern naqas li jindirizza 3 affarijiet. Kif entitajiet tal-gvern spiċċaw jikru mingħand il-privat meta l-gvern għandu stok ta' proprjetà mhux użata, entitajiet tal-gvern li għandhom proprjetà tal-gvern imma mhux jużawha u rakkomandazzjoni tal-inkjesta Sofija dwar il-proċess li jrid ikun osservat meta proprjetà tal-gvern tgħaddi għand entitajiet oħra. Id-deputat Zammit qal li hemm bżonn riforma fil-proċess tal-evalwazzjoni tal-artijiet pubbliċi biex ikun hemm trasparenza u governanza tajba tagħhom. Qal li gvern nazzjonalista jagħmel lill awtorità waħda aktar attrajenti għall-impjegati ġodda u jnissel il-fiduċja tal-pubbliku fiha. Għala id-dibattitu l-Ministru għall-Artijiet u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi għalli 60% tal-230 inizjattiva tal-budget 2025 u mnebħa mill-manifest elettorali fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Għalli l-budget 2025 irrid ikompli jmexxi l-pajjiż lejn il-kwalità. Għalli l-budget iħares lejn kif se tissaħħaħ l-awtorità tal-artijiet. Qal li l-awtorità għamlet passi ta' ġgant il-qudiem u għatfadal xi jsir. Qal li trid tkun iktar orjentata lejn is-servizzi tal-konsumatur. Qal li għaddej ġmielu l-proċess tal-iscanning u digitalizzazzjoni tal-files fl-awtorità tal-artijiet fejn hemm kollox 150,000 file, 46,000 minnhom diġà ġew scanned. Qed ikun ukoll evalwat il-mod kif l-awtorità tal-artijiet titpoġġa fuq qafas iktar b'saħħtu, kemm leġislattiv u anke amministrattiv, ħalli tkun iktar effiċjenti. Qal li matul is-sena proprjetà tal-gvern għaddiet fidejn il-kunsilli lokali biex jużawha u jmexxuha huma u l-gvern qed jgħin biex il-capping tal-kera ma jaqbiss il-massimu ta' 500 euro biex il-kunsilli jkunu f'pożizzjoni jaħdmu aħjar. Semma kif il-kunsilli ta' Xajra u Ħażebbuġ ingħataw it-titolu tal-post minn fejn joperaw. F'San Pawl il-Baħar il-kunsilli ngħata biċ-ċart imdaqsa li se tkun ċentru ċiviku fil-waqt li f'Biżebbuġa medda art oħra hija ppjanata l-klinika u librerija. Ġnien fil-qalba ta' Ħallija se jgħaddi wkoll fidejn il-Kunsill. Fil-waqt li l-Gvern daħal fi 17 il-kuntratt din is-sena ma' Sport Malta l-proprjetajiet li se jgħaddu fidejn organizzazzjonijiet sportivi. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi semma wkoll li binja f'Taslima Villa Alcarez u binja oħra f'Raħal Ġdid se jgħaddu fidejn l-Aġenzija Support biex tużombris persuni b'diżabilità. Semma wkoll il-Gvern ma baqax lura biex RTO indikata l-iżvilupp jgħaddi għall-użu pubbliku kif għamel meta għadda spazji lil Project Green biex jintużaw għal spazji pubbliċi.